Kull min jaħdem fis-settur tal-proprjetà għandu sa 17 ta' Settembru ċans biex jissottometti applikazzjoni għalli jkollu liċenzja meħtieġa sal-aħħar tas-sena. Is-Segretarju Parlamentari għall-Artijiet u l-Kostruzzjoni Krista Ġus qal li l-ħaddiema tas-settur ġew avżati b'dan aktar kmieni din is-sena u sa issa kien hemm rispons tajjeb. L-ammont ta' nies li werew intenzjoni jkollhom il-liċenzja huwa mal-1500 diġà, però ma jfissirx li dawn għandhom dak kollu mitlub minnhom u l-appell tiegħu huwa anke dawn li qatt m'għandhomx kollhom kollox dak mitlub jaraw li daħluhom online fil-website tal-bord, però mbagħad hemm oħrajn li minħabba raġunijiet jew oħra għadhom ma resqux quddiem il-bord. Min ikun qed jopera mingħajr din il-liċenzja sas-sena d-dieħla se jkun immultat. Is-Segretarju Parlamentari Krista Ġus qal kif is-settur tal-proprjetà wara r-reżiljenza tiegħu fis-sena tal-pandemija meta kien hemm rekord ta' konvenji ffirmati b'valur ta' madwar 3 biljun euro. Għalhekk tenna li dawn il-liċenzji se jkomplu jżidu mas-serjetà li hemm bżonn sabiex jiġi salvagwardjat dan is-settur kruċjali għal pajjiżna.